Għalkemm ninsabu fis-sajf u l-kol infittxu li nirrelassaw xi ftit, il-ħtiġa loti tad-demm ma waqfitx. Ikun ġess sabiħ għalhekk jekk wieħed jagħmel sforz sabiex jagħti d-demm, ħalli fil-pajjiż ikun hawn riserva adekwata ta' demm u tal-prodotti oħrajn li joħorġu minnu. One News żar iċ-ċentru għall-loti tad-demm fi Gwardamanġa fejn rajna l-ħidma li ssir ta' kuljum favur il-pazjent. Id-direttur tas-Servizz Nazzjonali tat Trasfuzzjoni tad-Demm, Monique De Battista, qalet li bħalissa hemm bżonn ħafna ta' demm ta' tip A pożittiv u O pożittiv. Apprezzaw li ħafna sħana, issa forsi anke hemm daqsxejn vaganzi tas-sajf wieħed isifer u joħroġ daqsxejn mal-familja u ġvera. Però l-bżonn jibqa' kostanti. Monique De Battista qalet li minn barra li loti tad-demm huwa importanti wkoll li wieħed jieħu ħsieb tiegħu innifsu u kemm jista' jkun jara li jsuq bil-galbu sabiex jiġu evitati l-inċidenti. Hija qalet li meta jkun hemm ir-riserva tad-demm baxxa kif spiss ikun il-każ fis-sajf, dan iwassal biex id-demm jitqassam b'mod ferm aktar metikolus, sabiex ma jinqalax xi każ li jkun hemm bżonn urġenti u ma jkunx hemm biex jinqeda kulħadd. Minħabba fekk ċerti pazjenti ma jeħdux it-trasfużjonijiet kollha tad-demm li jordnawlhom, il-konsulenti u t-tobba. Saħansitra jkun hemm min ikollu jistenna min jum għal ieħor. U għalhekk li d-direttur taċ-Ċentru Nazzjonali ta' Trasfuzzjoni tad-Demm ħeġġet lin-nies biex jibqgħu jmorru jagħtu d-demm anki fis-sajf. Il-messaġġ palma dejjem ngħidu il-bżonn huwa kontinwu, ġifieri nappellaw lil nies iżuruna min forsi dejjem beża m'għandux għal xiex jiġi mqarjar għall proċess kif inhu. U min ikollu xi mistoqsijiet javviċinana x'ħafna drabi nkun nistgħu insolvu dal-problemi b'iktar mod ħafif. Għalkemm is-sħana din mandatata qalb ħadd milli jagħti d-demm, il-proċeduri li wieħed għandu jagħmel qabel jagħti d-demm huma sempliċi ħafna. Wieħed għandu kemm jista' jkun ma joqgħodx fix-xemx, jixrob kemm jista' jkun ilma u jikol ikel li huwa mingħajr xaħmijiet. Għal-informazzjoni dwar loti tad-demm wieħed jista' jżur is-sit www.blood.gov.mt jew iċempel fuq in-numru 79 30 7307.